L-erba komplit il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Jeremy Camilleri, ir-raġel ta' 33 sena li jinsab akkużat bl-omiċidju volontarju ta' tfajla Torka Pelinkaja. Waqt is-seduta xedt il-psikjatra Nigel Camilleri, iżda l-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello ordnat li x-xhieda tiegħu li trattat materji privati tal-akkużat dwar l-istat ta' saħħa mentali tiegħu ma tiġix irrapportata u pubblikata bl-ebda mod. Għalhekk il-qorti ordnat li jiġi projbit għal kollox il-pubblikazzjoni ta' din ix-xhieda. Pelinkaja nqatlet waqt li kienet mixja fit-triq testa ferrata fil-Gżira fis-sija ta' filgħodu nhar 18 ta' Jannar ta' din is-sena. Hija ttajret minn karozza li kienet isuq l-akkużat din stabbiliment tal-ikel u tilfet ħajjita fil-post. B'kollox Camilleri qed jiġi mixli b'14 l-akkuża fosthom li kkaġuna feriti gravi fil-konfront tal-vittma u li kellu fil-pussess tiegħu id-droga kokaina fost akkużi oħrajn. L-erba' instemmet ukoll ix-xhieda ta' Fiona Brincat, il-mara li allegatament qalet daqqa fuq rasa mingħand Camilleri. Brincat ippreżenta ċertifikat mediku dwar il-ġrieħi li ġarbet kif ukoll xi ritratti tal-feriti li sofrit. Ir-ritratti ttieħdu meta Brincat marret tagħmel rapport l-assa. Din il-kumpilazzjoni issa se tkompli nhar il-ħamis 6 ta' Lulju fil-11 ta' filgħodu.